Għal-emails tagħna ma weġibx iżda meta pressat b'domandi diretti ma kellux tri oħra ħlief li jammetti. Il-Ministru Michael Farrugia u wieħed mill-membri tal-Gvern li ħa il-vaċċin. Inti ħadtu l-vaċċin? Inti ħadtu l-vaċċin? Naħseb jiena ma qgħadx lura milli immur pubbliku illi ħadd il-vaċċin. Ħadtu bħala. Tabib għax ħadni fil-lista tat-tobba ra mill-lat professjonali. It-tieni biex ikun nista' niltaqa' mal-persuni anzjani vulnerabbli li jaqgħu taħt ir-responsabilità tiegħu. L-anzjani tagħna ilhom ma jaraw li l-eżist tagħhom sew għal kważi sena sħiħa, imma l-Ministru stqar ma' Net News li hu ħal-vaċċin biex ikun jista' jdur ir-residenzi tal-anzjani. Minkejja dan l-istess Ministru tal-Anzjani m'għandux idea kemm fadal persuni tal-fuq minn 80 sena li għadhom qed jistennew il-vaċċin u spiċċa jgħid li dawn ma jaqgħux taħtu. Bħala ċifra, inti bħala Ministru tal-Anzjani m'għandekx ċifra ta' kemm fadal 80 plus li għadhom ma tlaqmux. Ma taqax taħt ir-responsabilità ta' dan il-Ministeru. Il-Ministru Farrugia ammetta li ma kienx jaf kemm fadal anzjani f'dan il-grupp tal-fuq minn 80 sena li għadhom ma tlaqmux u insista li se jwieġeb biss dwar l-anzjani fir-residenzi li 10% tagħhom ukoll għadhom qed jistennew it-tilqima. Jekk qed tistaqsini fuq il-persuni fid-djar tal-anzjani. Le, ġenerali, l-80 plus. Fis-settur li taħti li nista' ngħidlek huwa illi kellna iktar minn 90% illi ħadu l-ewwel tilqima, t-tieni tilqima fid-djar tal-anzjani. Saqsejna lil Michael Farrugia meta l-anzjani tagħna jistgħu jittamaw li jerġgħu jibdew janqu magħhom lill-qraba tagħhom. Iżda anke hawn il-Ministru ma kellux tweġiba ċara li tagħti ftit serħan il-moħħ lill-aktar grupp tas-soċjetà tagħna li s'issa batew f'din il-pandemija. La m'għandix l-awtorizzazzjoni mid-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika ma nistax ngħid pubblikament x'inhuwa l-protokoll. Meta jkun approvat, aħna sa nkunu qegħdin nitkellmu mal-operaturi u mbagħad eżattament l-għada noħorġu ngħidu fil-pubbliku x'inhuwa l-proċess pass wieħed wara l-ieħor. Intant meta staqsejna lill-Ministru Farrugia kemm hemm deputati tal-Gvern li bħalu diġà ħadu il-vaċċin u qal li ma jafx. Kemm hemm deputati oħra tal-Gvern li ħadu? Ma tafx? Ma tafx kemm hemm deputati oħra? Le, għax il-Ministru Tisfel. Kristina Majra għal Net News.